Madwar 20 tomna ta' art fuq Tinċita se jiġu trasformati fi spazju miftuħ wara li l-awtorità tal-ippjanar tat permess biex jibdew ix-xogħlijiet li jinkludu numru ta' interventi inklużi riabilitazzjoni u restawr biex l-ispazju ikun sigur u aċċessibbli għal kulħadd. Wara li jitlesta il-proġett li se jitwettaq mid-Direttorat Ambjent Malta fiħdan il-Ministeru għall-Ambjent, il-post imdaqqas ikun jista' jilqa' lill-pubbliku in ġenerali fi spazju ieħor miftuħ u aċċessibbli għal kulħadd. One News tkellem mad-Direttur Ġenerali ta' Ambjent Malta, Herman Gallia, li spjega fiex se jkun qed jikkonsisti dan ix-xogħol. Aħna applikajna dal-aħħar biex nagħmlu intervent ġewwa Tinċita fejn madwar 20 tomna art ħajkun qed isir intervent fiha li ħajtneħħew numru ta' siġar mhumiex indiġeni huma invażivi, materjal u ħajkun jerġa' jiġi miftuħ lura lill-pubbliku li jkun iktar sigur. Mal-interventi li ħankun qegħdin nagħmlu ħankun qed nirrestawraw anke numru ta' ħitan tas-sejjeħ biex jilqa' l-ħamrija li hemm fuq il-post. Ambjent Malta wkoll se tkun qed tħawwel ma' 700 siġra u arbuxen li ġodda f'partijiet miż-żona li bħalissa huma vojta. Din it-trasformazzjoni tinkludi l-installazzjoni ta' qamara ta' barra waqt li għas-sigurtà tal-pubbliku se jiġi installat ċint tal-injam tul il-ġnub tal-Elieqi u anke ċint protettiv tul il-perimetru tas-sit. Għaldaqstant iż-żona se sservi bħala nifs ġdid lill-komunità waqt li toffri opportunitajiet ta' rikreazzjoni għal familji Maltin u Għawċin.